Il-kap nazzjonalista Bernard Grech kompla jikkonferma l-ġlitu l-intriċċi fil-Partit Nazzjonalista e kif issa tax jifhem li se jkun ta' tarka l-eks kap tas-segretarjat tiegħu Rej Bezzina quddiem l-allegazzjonijiet li jagħmel nhar il-ġimgħa lill-kandidat nazzjonalista u sindku nazzjonalista ta' San Ġiljan Albert Buttigieg. Bernard Grech għamel dan waqt kollegament telefoniku fuq l-istazzjon televiżiv tal-Partit Nazzjonalista Net TV li ħadd filgħodu wara li l-ġimgħa ħarġu l-allegazzjonijiet ta' Buttigieg fil-pubbliku. Mingħajr ma semma smijiet iżda evidentement b'referenza ċara l-Albert Buttigieg, Bernard Grech għalhekk. Inti qatt ma jista' jkollok intenzjoni tajba illi tmur fil-pubbliku u tattakka jew tipprova tkisser il-partit meta inti taf li għandek strutturi fil-partit illi l-amendments rule of law għandna nużawhom biex intejbu dawk l-affarijiet li ma jkunux fl-opinjoni tagħna sejrin tajjeb. Meta semma l-istrutturi tal-partit, Bernard Grech kixef ir-referenza ċara talba li għamel Rej Bezzina biex l-allegazzjonijiet tal-Albert Buttigieg jiġu investigati mill-Kummissjoni Etika u Dixxiplina tal-Partit Nazzjonalista. Dan wara li Bezzina sostna li t-terminu ta' unelected official li jsemmi Buttigieg huwa referenza ċara liħ. Kien hawn li Bernard Grech kompla jispara lejn dawk li tkellmu dwar l-awġ tagħhom fil-Partit Nazzjonalista. Ikun hemm individwi li jużaw il-Partit Nazzjonalista bħala tapis. Il-ġimgħa Albert Buttigieg allega li sar jaf li qabel l-elezzjoni li għaddiet xi ħadd li ħafna fil-Partit Nazzjonalista iltaqa' ma' kuntrattur kbir b'interessi kummerċjali u fil-kostruzzjoni f'San Ġiljan u taħ il-kelma li kien se jalaq ħalq Buttigieg li minnaħa tiegħu kienet jitkellem kontra ċerti proġetti fil-lokalità tiegħu. Intantu l-intervista telefonika Bernard Grech kompla bil-kampanja tiegħu biex jikseb vot b'saħħtu mal-Kunsilera Nazzjonalisti ftit tal-jiem oħra meta se jtellaq waħdu għal kariga ta' kap. U uża klim ta' zokkor emmirat lejn il-Kunsilliera u qal li l-pjan tal-Partit Nazzjonalista se jkun ibbażat fuq dak li jaħsbuma. Għaliex il-pjan tiegħi huwa wkoll ibbażat fuq dak illi qed jaħsbu l-Kunsilliera u jkollha jridu deċiżjonijiet. Intant Bernard Grech baqa' ma refa' xejn mir-responsabbiltà għall-aħħar telfa tal-Partit Nazzjonalista fl-aħħar elezzjoni ġenerali. Minflok reġa' semma li rnexxielu jagħmel ħafna titjib u punta s-subba tal-akkuża lejn dak li weret minant ta' qablu, jiġifieri l-eks kap nazzjonalista Adrian Delija. Meta jinsiet kap tal-Partit fl-2020, kulħadd jaf x'diffikultajiet kien hemm, irnexxieli u rnexxielna ngħid flimkien nagħmlu ħafna titjib.